Mit-tlieta l-ewwel ta' Lulju daħlet fis-seħħ il-liġi li tirregola l-kuntratturi fis-settur tal-kostruzzjoni. Fil-fatt b'mod immedjat dawk il-kuntratturi li jaħdmu fis-setturi ta' twaqqieħ, l-iskavar u l-bini issuhom obbligati li jkollhom liċenzja biex joperaw. Dawk li se jkunu qed joperaw bla liċenzja se jkunu qed jitwaqfu minnu fih ix-xogħol u l-proġetti kollha li qed jagħmlu. Dan intqal fi stqarrija li ħarġet mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, fejn ġie spjegat ukoll kif fl-aħħar xhur il-Kumitat Indipendenti tal-Liċenzjar tal-Kuntratturi approva 2265 applikazzjoni għal-liċenzja tal-kuntratturi. Il-Kumitat approva wkoll 832 liċenzji ta' twaqqieħ, 509 liċenzji għal skavar u 924 liċenzji tal-bini. Ġie aċċennat li permezz ta' din ir-riforma l-awtorità mhux biss se jkollha viżibilità sħiħa tal-operaturi fis-settur, iżda wkoll l-ispeċjalizzazzjoni tal-liċenzjar li se twassal biex jolew aktar l-istandards. Il-proċess tal-liċenzjar kien wieħed rigoruż fejn minbarra l-evalwazzjoni mill-Kumitat. Fl-aħħar xhur il-BCA organizzat numru ta' laqgħat informattivi f'Malta u Għawdex. Ma dan kienet qed toffri kull sostenn lil dawk li jkuntattjawha, inkluż permezz tal-helpline 138. Wara dan il-pass l-awtorità issa se tkun qed timxi lejn it-tisjieħ ta' skill card obbligatorja għal dawk kollha li jaħdmu f'siti ta' kostruzzjoni. L-awtorità fakret li minkejja l-liċenzjar tal-kuntratturi se jkompli fix-xhur li ġejjin għax kull ma jmur aktar operaturi qed japplikaw għal din il-liċenzja. Il-maġġoranza tal-operaturi issa huma liċenzjati u l-liċenzja trid tiġġedded kull sentejn. Biex liċenzja tkun valida trid tkun imħallsa u għalhekk dawk kollha li rċevew il-liċenzja tagħhom u baqgħu ma ħallsuhiex dawn xorta waħda ma jistgħux joperaw. Dan l-iżvilupp intlaqa mill-Kunsill Nazzjonali tal-Bini li permezz ta' stqarrija nota kif bekk intlaqa pass importanti għal pajjiżna f'dan il-qasam. Intqal kif dan hu eżempju ċar tal-impenn li għandu l-Gvern biex jolli l-istandards, iżid il-livell ta' saħħa u sigurtà u jdaħħal aktar professjonaliżmu fis-settur. Il-Kunsill qal ukoll li se jkun dispost biex ikompli jaħdem mill-qrib mal-Gvern birsil ħolqien ta' settur tal-kostruzzjoni reżiljenti, innovattiv u ffukat fuq il-futur.